Malta tissir l-għażla naturali tal-ikbar flotot li ospitaw eluf ta' turisti kull ġimgħa. Bl-ikbar cruise liner tal-flotta MSC, l-MSC Meraviglia, se jġib f'Malta 150,000 passiġġier matul is-sena 2017. L-MSC Meraviglia għażlet lil Malta bħala wieħed mill-portijiet ewlenin tagħha u se tidħol il-port il-kbira l-ewwel darba nhar l-14 ta' Ġunju. Imbagħad se tkun qed tbaħħar madwar il-Mediterran minn Malta kull ġimgħa sa 15 ta' Novembru u b'kollox se ġġib aktar minn 150,000 passiġġier. Ma' dawn fuq dan il-vapur hemm allokati 170 post fil-ġimgħa għal passiġġieri Maltin biex jesperjenzaw vaganza mill-isbaħ ta' tbaħħir fil-Mediterran minn Malta għal Malta fuq dan l-ikbar cruise liner li qatt daħal f'Malta. Il-vapur ta' 167,000 tunellata jieħu 5,714 il-passiġġier u l-ikbar vapur li qatt inbena minn sidien Ewropej. Il-vapur MSC Meraviglia jagħti bidu għat-tieni fażi ta' tkabbir tal-kumpanija li qed tibni vapuri ġodda b'innovazzjonijiet kemm fid-disinn, kemm fil-prodott, kif ukoll permezz tal-aħħar teknoloġija fit-tbaħħir. Dan il-vapur se jkun l-ewwel cruise liner li se jtajjar bandiera Maltija. Bil-cruise liners l-oħra tal-kumpanija li se jinbnew se jkunu rreġistrati Malta, xi ħaġa li tkompli tkabbar isem pajjiżna f'dan is-settur marittimu. Dan l-aħħar ġojjel tal-flotta MSC ġimgħa waqt ċerimonja mill-parrina ta' bosta vapuri oħra tal-MSC Cruises, l-attriċi ta' fama internazzjonali Sofia Loren fl-Havre, Franza.